F'konferenza tal-aħbarijiet il-Gvern nieda l-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni. Il-Ministru Chris Sajt qal li l-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni jirrikonoxxi żewġ sitwazzjonijiet ta' koabitazzjoni. Dik li b'din il-liġi koabitanti jażlu li jirregolaw lilhom infushom bħala koppja f'relazzjoni stabbli u intima b'kuntratt pubbliku quddiem notar. Imbagħad hemm koppji li jażlu li ma jirregolawx ir-relazzjoni tagħhom b'kuntratt pubbliku jew waħda mill-partijiet tirrifjuta li tagħmel dan u għalhekk tidħol il-liġi tal-koabitazzjoni li tagħtihom id-drittijiet u l-obbligi tagħhom. Dawk il-koppji li jiffirmaw kuntratt pubbliku, relazzjoni tagħhom tiġi regolata b'seħħ mill-iffirmar, filwaqt li dawk li ma jiffirmawx il-kuntratt hemm numru ta' kriterji li jridu jiġu stabiliti biex il-koppja tiġi reġistrata mal-Istat. Eżempju, f'każ ta' koppja li għandhom it-tfal, dawn iridu jkunu ilhom jgħixu flimkien sentejn jew aktar u 5 snin jew aktar f'każijiet oħra bħal meta ma jkollhomx tfal. Il-liġi tal-koabitazzjoni għandha lan li tħares kwistjonijiet finanzjarji, proprjetà u kustodja ta' tfal. Il-Ministru Chris Sajt qal li b'dan l-abbozz ta' liġi koppji li jikkoabitaw flimkien kemm eterosessuali kif ukoll omosessuali xorta mhumiex se jiġu rikonoxxuti bħala familji. Jekk tistaqsini jekk hux se nkunu qed nirrikonoxxuhom bħala familja, le maħniex se nkunu qed nirrikonoxxuhom bħala familja. Chris Sajt jgħid li dan huwa dak li jemmen fih il-Gvern. Hija kwistjoni biss ta' dak li nemmnu fih bħala Gvern. L-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni li issa nħareġ għal konsultazzjoni pubblika skont il-Gvern għandu jitressaq għad-diskussjoni u l-vot fil-Parlament bejn Ottubru sa qabel il-vaganzi tal-miliet. Chris Sajt ma rridx jikkommetti ruħu li l-membri parlamentari tal-Gvern se jingħataw vot ħieles. Fuq il-vot ħieles, mhux deċiżjoni li nieħu jien dik. Fl-istess waqt li konferma li fuq dan l-abbozz ta' liġi diġà kien ħadem Carmi Fsud Bonnici, ma rridx jgħid xemm l-istess u xemm ġdid minn dak li ressaq issa hu. Ifhimni dik hija xi ħaġa interna li mhux ma naħsibx li għandi nwieġeb għaliha. Din il-liġi ilha tiġi mwiegħda mill-Partit Nazzjonalista sa mis-sena 1998.